Fl-ewwel ġurnata tal-Mediterran Film Festival, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u l-Kummissarju tal-Films Johan Grek ħabbru l-viżjoni tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Films sal-2030. Fost l-oħrajn hemm ippjanat li jsir investiment fl-edukazzjoni fil-qasam tal-films, żvilupp ta' talent, investiment infrastrutturali, titjib fl-inċentiv fiskali offruti lil produtturi u kooperazzjoni internazzjonali. Fil-fatt, is-sena l-oħra pajjiżna ra rekord ta' 24 produzzjoni tal-films, dan ta' spinta sinifikanti lill-ekonomija lokali. Il-qava strateġiku ta' pajjiżna għal dan is-settur qed jaspira li jkompli joffri futur b'saħħtu għal din l-industrija. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek żvela roadmap ambizzjuż għall-industrija tal-films f'pajjiżna u asqar li l-pjan huwa wieħed ċar fl-istrateġija u esprima li huwa fiduċjuż li din l-istrateġija se tissarraf fi storja ta' suċċess. Enfasizza l-importanza li tingħata priorità li tkabbir tat-talent lokali li jikkontribwixxi għas-suċċess globali tal-films li jinħadmu f'Malta. Intant, il-Ministru Bartolo enfasizza l-viżjoni ambizzjuża li Malta sservi eżempju bħala ċentru tal-films fil-Mediterran u qal li fadal ħafna xi jsir iżda l-Maltin għandhom ir-rieda li jilħqu din il-mira tant ambizzjuża.